Studju li sar mill-Bank Ċentrali ta' Malta f'Mejju li għadda wera li kien hawn qrib is-9,000 proprjetà l-kiri imniżlin mas-sit Airbnb. Dawn il-proprjetajiet u stmat li kapaċi jġġeneraw medja ta' 2400 euro fix-xar għal 4,000 ospitant. Il-proprjetajiet offruti f'Malta permezz tal-pjattaforma tal-Airbnb potenzjalment jistgħu joffru ma' 8 miljun lejl u jistgħu jġġeneraw dħul ta' aktar minn 100 miljun euro. Il-prezz medju għal kull lejl kien ta' 80 euro. L-istudju li sar b'informazzjoni misjuba online għaliex is-sit Airbnb li joffri kiri mhux fit-tul ma tantx jagħti informazzjoni, juri li tnejn minn kull 3 proprjetajiet huma appartamenti segwiti minn djar u vilel. L-istudju dwar il-proprjetajiet offruti għal kiri f'Malta fuq is-sit Airbnb juri li l-aqwa lokaltajiet li joffru proprjetà kienu ta' Sliema, San Pawl il-Baħar u San Ġiljan. Birraħ l-kwiet ta' Żebbu Ċawdex ukoll jinsab fost l-aqwa 10. Il-biċċa l-kbira tal-proprjetajiet għall-kiri huma residenzi sħaħ segwiti minn kmamar privati. Il-Bank Ċentrali qal li proprjetà pixxina kapaċi tolli l-prezz tal-kirja b'21%, fil-waqt tal-veduta tal-baħar tista' tħallas 14% aktar. Il-Bank Ċentrali qal ukoll li minħabba li n-numru ta' proprjetajiet mhumiex fis-suq ta' djar fit-tul, dan jista' jwassal għal żieda fil-prezzijiet ta' djar bi 2.8%. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.